11 il-proġett se jirċievu total ta' 340,000 euro bħala parti mill-Program Support Scheme amministrat mill-Kunsill Malti għall-Arti. Din l-iskema li tinfetaħ 3 darbit fis-sena għandha lan ewlieni li sservi ta' għajnuna għall-artisti sabiex inħolqu iżjed programmi innovattivi li jinkludu produzzjonijiet, esibizzjonijiet, wirjiet u festivals b'impenn favur il-kultura komunitarja u taħriġ. Matul il-preżentazzjoni, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici enfasizza l-impenn ta' dan il-Gvern li joħloq ekosistema kulturali sostenibbli. Illum qassamna terza miljun euro li huwa l-ewwel tranche minn 3 li ħanqasmu matul din is-sena lil numru ta' organizzazzjonijiet kulturali li jagħmlu proġetti li jmexxu l qudiem is-settur tal-ekonomija kreattiva f'pajjiżna. Dan huwa l-mod ta' kif irridu aħna nkunu ta' sostenn għall-artisti tagħna għall-qasam tal-kreattività biex pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. L-qdiet li se jibbenefikaw minn din l-iskema huma l-YMCA, l-MADC, it-Teatru Salesian, is-Center Stage Malta, l-Epiclectic Limited, Charles Paul Azzo Pardi, iż-Zugraga Dance Organization Glenn Kalleja, l-Aqda Mużikali Immakulata Kunċizzjoni u l-Aqda Nazzjonali Każini tal-Banda. Id-Direttur tal-Istrateġija u l-Fondi tal-Kunsill Malti għall-Arti Marianne Kawki faħret il-beneficjarji. Hija rrimarkat dwar il-livell għoli ta' applikazzjonijiet li rċevew fil-waqt ispjegat dwar is-sejħa li jmiss. Din is-sejħa hija diġà miftuħa fil-fatt, hija miftuħa sal-31 ta' Mejju. Aħna bħala Kunsill Malti għall-Arti noffru s-servizz ta' għajnuna fejn ngħinu lill-applikanti biex propju japplikaw u niggwidawhom l-aħjar skema, l-aħjar mod kif wieħed japplika, għal xiex irid japplika u l-proċeduri u l-kriterji kollha involuti.